Anzjan marid bil-kanċer li kellu jmur l-emerġenza tħalla jistenna 26 siegħa biex jiddaħħal f'ward. Martu, anzjana ta' 73 sena, titkellem ma' One News. Jena mara ta' 73 sena dal-waqt. U għandi raġel marid bil-kanċer 12 siegħa fl-emerġenza. Umbat tarġel xi 14 siegħa oħra fl-erjatu. Tal-biki miskin miġuħ imkisser u fuq sisa ta' stretcher għar mill-li kellu iktar minn 24 siegħa u. Għanzi mbateħeba tuħġa għart dan kem tabtet binti ta' kem trid u għaltilom li dak marit. Wetnu għadġak tafxo konta stretcher hemm fil-erjatur. One News tkellem ma' raġel ieħor li ħalli l-bintu ta' 11-il sena li kienet qedbati minn attakk ta' appendix finijiet differenti sakemm dawn kienu qed jistennew fl-emerġenza. It-tifla kienet l-iskola ta' għandha 11 u ħassetu ġef ġembeja, ġibna l-tabib privat, għalina li għandha appendix, morna l-istar inna mill-ofsinarem, għadu laqqas raħat. Minn nofsinar, sa' issa l-erbatora nofsinar, għadu maġiħat. Għadu liet. Satejn wara jiġifieri wara aktar minn 6 sigħat, l-ebda tabib kien għadu mara lil-bintu. Għaddew 6 sigħat u aħna dal-emerġenza nistennew biex forsi jara tabib l-tifla. Kollox damu jistennew 10 sigħat u nofs. F'xi seba' allora missa ħanibda ngħajja tin-nies tal-ofsinhar. Voldirilna xi ħaġa normali ġiet. Għamilna issu 10 sigħat u nofs. Meta din it-tifla kienet miġuha. Sa dan it-tant filmati li waslu għand One News jiġdu li fid-Dipartiment tal-Emerġenza, is-sitwazzjoni għadha waħda ħażina, anke jekk il-ġimgħat il-lil tax-xitwa issa spiċċaw. B'numru ta' pazjenti jibqgħu jitpoġġew fuq stretchers fil-kurituri mingħajr ebda dinjità ta' xejn u biktar pazjenti jidhru jiddaħħlu fuq l-stretchers. Dan kollu jikkuntrasta ma' dak li kien iddikjara l-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar li l-problema ta' nuqqas ta' sodot hija problema li tinqala fix-xitwa. Di l-problema tal-emerġenza tafu hija fix-xitwa u tafu li di tinqala kull xitwa.